Fir-residenza San Vincenz de Paul hemm il-fuq minn 1200 anzjan u anzjana. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali, Marie-Louise Coleiro Preca, spjegat li r-residenza m'għandix titqies bħala l-aħħar stadju għall-anzjani. Sabiex tingħata kura holistika, jeħtieġ isir awditjar. Dan il-proċess se jassigura li tkun analizzata nefqa qawwija fis-settur tal-anzjani. In-nefqa fuq l-anzjani tlaħħaq il-50 miljun euro fis-sena u d-dejn f'dan il-qasam biss huwa ta' 11 miljun euro. Marie-Louise Coleiro Preca spjegat li ċertu prattiċi li kienu jintużaw fir-residenza jeħtieġu jinbidlu. Waħda mill-iktar problemi urġenti għal proċedura ta' kif jiddaħlu persuni anzjani fir-residenza. Tkellmet dwar anzjana ta' 92 sena li kienet fil-lista ta' stennija biex tidħol f'San Vincenz, minkejja li hija nieqsa mid-dawl u tgħix waħedha. Il-Ministru tispjega dwar in-nuqqasijiet li hemm bżonn jiġu indirizzati. Sfortunatament sibna dejn qawwi ta' madwar 11 miljun għal dan is-settur. Irridu naraw ukoll proċessi kemm tassew effiċjenti għaliex minn l-indaġni li għamilna prima feċe minn issa f'dal perjodu qasir kemm inna li tħallna fl-uffiċini qegħdin insibu li hemm element ta' ħel qawwi. Il-Ministru ħabbret li l-awditjar se jsir minn kumpanija privata b'konsulenza mar-residenti u qrabathom. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u l-Anzjanità Attiva, Franco Merċieqa, spjega li l-għanu li tinħoloq strateġija biex eventwalment jiġu integrati miżuri u proposti konkreti. Ir-raġuni bażika hija biex naraw l-operat tas-servizzi kollha kemm ta' nursing, ta' caring, kemm ta' servizzi awżiljari bħal trasport, bħal security, bħal kxina, bħal any kind of services li hawn pharmacy, etc. Il-Ministru Coleiro Preca ħabbret ukoll li bħala parti mix-xogħol tiegħu ta' membru parlamentari Tony Agius De Celis se jkun konsulent għall-anzjani b'uffiċċju fir-residenza ta' San Vincenz. Tony Agius De Celis huwa espert fil-ġerantoloġija, jiġifieri l-anzjanità, u għalhekk huwa familjari mal-problemi li r-residenti jistgħu jiffaċċjaw.